Il-bulettin tal-aħbarijiet ta' Wan tas-7:09 ta' filgħaxija kiseb udjenza ta' 360,406 matul il-ġimgħa kollha. Dan huwa 110,000 iżjed mill-udjenza miksuba fil-bulettin tal-aħbarijiet prinċipali tan-nett li jxandar fl-istess ħin. Skont stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir li sar f'Mejju, One News kiseb l-akbar udjenza fil-jum tal-Erba', filwaqt li f'jumejn minnhom l-udjenza l-aħbarijiet ta' Wan taqbeż dik tan-nett b'aktar mid-doppju. L-aħbarijiet ta' Wan fuq ir-radju wkoll huma ferm segwitu huma t-tielet l-aktar popolari fost il-programmi kollha fuq l-istazzjonijiet kollha fuq ir-radju. One Radio kiseb l-aktar udjenzi fuq ir-radju aktar minn kull stazzjon ieħor. Fil-fatt huwa kiseb l-akbar udjenzi għal tul ta' ħin f'4 ijiem minn 7. Il-televiżjoni baqa' l-aktar sors minn fejn in-nies isiru jafu bl-aħbarijiet lokali, id-doppju tas-siti online. Wan huwa t-tieni l-aktar stazzjon televiżiv favorit wara l-istazzjon nazzjonali. L-udjenzi ta' Wan kienu ta' aktar minn 7% minn dawk tan-nett. Intant dawk li parteċipaw f'dan l-istħarriġ kellhom l-opportunità li jwieġbu liema huwa dak l-aktar programm li jfittxu fuq sistema on demand. L-aktar programm favorit hawnhekk kien Licorice imxandar fuq Wan.